Intu diħel ħaddingli hemm ċans li tibda ssib quddiem wiċċek bini ta' 5 sulari. Dan hekk kif qed ikun propost żvilupp li fl-aħħar jiem kontrih quddiem l-awtorità tal-ippjanar diġà kien hemm madwar 40 oġġezzjoni u li qajjem rabja kbira f'din il-lokalità. Żvilupp li jistona mal-inħawi karatterizzati minn bini li mhux daqshekk koli bidjar antiki b'boli baxx jew vilel. Net News kellem mal-kunsillier ta' ħaddingli l-perit David Vassallo li kien wieħed minn dawk li oġġezzjonaw. Aħna qed noġġezzjonaw għal dan għal żewġ raġunijiet. L-ewwel net din hija binja li qiegħda fit-tarf tmiss fuq barra eżatt tal-village core tal-ċentru l-antik tar-raħal ta' ħaddingli. U allura il-policies tal-MEPA jitolbu li binja bħal din li qiegħda fit-tranzizzjoni bejn dik li nafuha bħala l-UCA u bejn l-erja l-moderna għandha jkollha il-karatteristiċi ta' tranzizzjoni bejn l-erja l-antika u l-erja l-moderna. Il-proposta li ġiet sottomessa quddiem l-awtorità tal-ippjanar ma turix dan u allura hija oġġezzjonabbli. Vassallo kompla jgħid li dan l-iżvilupp ipoġġi detriment għal din il-lokalità. Apparti minn hekk qegħdin fit-tela, apparti fid-daħla ta' Ħaddingli, u allura tista' timmaġina intu tira minn Ħaddingli din il-blokka li ħanaraw dan il-ħajt li ħajjidher viżwalment peress li inti tira tela oli iktar minn 5 solari, ġifieri fl-għajnejn intu tira Ħaddingli ħanaraw dan il-ħajt abjad, din il-blokka kbira, monstruża tilqek ta' dan l-oli esaġerat. Iżda dan mhux l-uniku żvilupp propost hekk kif Ħaddingli wkoll jinsab taħt assedju ta' żviluppi massiċċi. Fost dawn hemm ir-riskju li tinqered żona meqjusa bħala tipikament agrikola bejn din il-lokalità u l-irdum hekk kif intefet applikazzjoni oħra biex tinbena villa f'nofs l-għelieqi. Hemmhekk bħala kunsill qegħdin ukoll noġġezzjonaw għaliex naħsbu li l-applikazzjoni kif sottomessa ma tirrispettax il-policies li titlob l-awtorità tal-ippjanar u lanqas tirrispetta in-natura ta' dak l-inħawi. Qed nitkellmu bejn l-erja mibnija ta' Ħaddingli fit-triq intu sejr lejn l-irdum. U aħna nħossu li l-karatteristika rurali ta' din iż-żona għandha tibqa' tiġi rispettata u ma jsir żvilupp bħal dan. Dawn l-applikazzjonijiet ikomplu mal-applikazzjoni li saret fl-2017 għall-lukanda ta' 36 sular taħt l-irdum ta' Ħaddingli. Din iż-żona hija meqjusa protetta bħala sit ta' Natura 2000. Iż-żona rurali minnha nnifisha li ma tippermettix li jsir żvilupp bħal dan. It-tieni net qed nitkellmu fuq policies tal-awtorità tal-ippjanar li jgħidu li meta jkun hemm bini mhux użat jista' jiġi rranġat imma mhux jitwaqqa u jsir żvilupp ħafna ikbar minn dak li hemm illum. It-tielet net qed nitkellmu fuq sit ta' importanza mhux għal Malta imma l-Ewropa kollha. Qed nitkellmu fuq sit ta' Natura 2000, jiġifieri sit li għandu importanza tant kbira mill-lat ekoloġiku, l-lat ta' flora u fawna li hemm ġo fih uħud minnha. Apparti minn hekk dan l-iżvilupp il-biża' tagħna hija wkoll minħabba li hemm propost li jsir tħaffir kbir taħt l-art jeqret is-sistema tal-ilma li jużaw ħafna bdiewa biex jiġbru l-ilma u jsaqqu l-għelieqi tagħhom matul is-sena. Żvilupp ieħor li qed ikun propost huwa fil-limiti tal-Busket fiż-żona magħrufa bħala ta' Sabbat u li hija karatterizzata minn vilel. Hawn l-iżviluppaturi jridu li lukanda abbandunata li kienet inbniet fis-snin 70 tinbidel f'dar tal-anzjani boli ta' 5 sulari. L-applikazzjoni kienet saret minn ġdid imma b'mod differenti wara li proposta għall-lukanda ta' 58 kamra kienet ġiet irrifjutata. Numru ta' żviluppaturi ilhom sa mill-1997 jippruvaw jiżviluppaw din il-lukanda b'applikazzjoni wara l-oħra.